Fl-ewwel xahar tal-pandemija l-Gvern Malti investa bil-kbir biex isostni l-ekonomija ta' pajjiżna. Dan sar permezz ta' skemi li bihom ġew posposti l-pagamenti ta' taxxi għan negozji kif ukoll billi n-negozji tħallew iżommu taxxi li kienu ġabru fisem il-Gvern minn fuq il-ħaddiema tagħhom. Apparti dan il-Gvern daħħal benefiċċji soċjali fosthom għal dawk li waqfu jaħdmu biex jieħdu ħsieb lil uliedhom jew għax huma vulnerabbli. Riżultat ta' dawn l-iskemi il-Gvern irreġistra deficit fil-Fond Konsolidat ta' 214 miljun euro f'Marzu, imqabbel ma' sena ilu d-distak bejn dħulhom fih huwa 3 darbiet akbar. Id-dħul tal-Gvern naqqas 112 miljun euro jew b'aktar minn terz. Dan kien dovut għal fatt li l-Gvern naqqas ħafna dħul mill-VAT, taxxa ta' dħul mill-liċenzji u dwana li bejnietom naqsu bi 68 miljun euro. Kontrast idħul mill-bolla naqas biss b'4 miljun euro li jfisser l-bosta nies żammew l-impjeg tagħhom anki permezz tal-miżuri tal-Gvern. Il-Gvern irnexxielu wkoll jikkontrolla l-ispiża rikorrenti f'din il-pandemija bl-istatistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO tindika li minkejja l-ispejjeż addizzjonali fuq is-settur tas-saħħa f'Marzu l-ispiża rikorrenti tal-Gvern naqset b'20 miljun euro jew 6%. Fl-istess ħin biex isostni l-ekonomija u jitkompla il-pjan ambizzjuż ta' investiment infrastrutturali u proġetti oħra fosthom favur it-tisħiħ tal-qasam tas-saħħa, ix-xahar li għadda il-Gvern nefaq kważi 91 miljun euro fuq proġetti kapitali. Dan fisser id-doppju tal-41 miljun euro minn fuq sena ilu. Fl-istess xahar fl-aħħar sena ta' Amministrazzjoni Nazzjonalista kienu ntefqu 18 miljun euro biss. Intant 50 miljun euro miż-żieda fl-ispiża tal-Gvern din is-sena kienet dovuta għal miżuri marbuta mal-pandemija. Intant fi frar it-tkabbir annwali fl-att ta' waslit ta' turisti baqa' b'saħħtu. Dan sostnih il-Bank Ċentrali f'aġġornament ekonomiku ieħor li nħadem eżatt qabel feġġew l-ewwel każijiet tal-coronavirus. Ir-rapport tal-Bank Ċentrali nnota l-kundizzjonijiet fis-suq tax-xogħol baqgħu favorevoli filwaqt li r-rata tal-qatt kienet fil-livell ta' 3.3%. In-numru tal-impjegati kompla jikber b'ritmu qawwi b'żieda ta' 5.7% fis-sena sa' Ottubru tas-sena l-oħra.